50 rekluta inaqdu mal-korp tal-Pulizija bħala kontistabbli wara temmew il-kors taħriġ. Terz mill-membri l-ġodda huma nisa. It-taħriġ fiżiku u akademiku li dam 7 xhur tmexxa mill-Akkademija tal-Forzi Iddixxiplinati. Il-kors li għamlu hu akkreditat fil-livell MQF4 mill-Awtorità ta' Malta għall-Edukazzjoni Avvanzata Wola. Il-kontistabbli Naomi Micini li wkoll ingħatat l-onur PC Mark Farrugia bħala rekluta l-aktar li ddistingwit ruħha fil-kors qalet kif ix-xewqa tagħha saret realtà. Minn ta' żgħira minn dejjem kien jidher li xogħol ta' sitwazzjon, minn dejjem kelli s-sapport tal-familja u ta' ħbieb, ġifieri kelli familjari wkoll li allura iktar kelli determinazzjoni nidħol, xogħol li ovvjament kif għadd għandu ħafna sfidi, però joħroġ ħafna sodisfazzjon minnu, tkun qed taħdem mal-komunità, man-nies, ġifieri kull min għandu bżonn, u naħseb li se tagħmel ħafna differenza fil-ħajja tan-nies. F'diskors waqt iċ-ċerimonja, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa irrimarka kif terz tal-Pulizija li daħlu ġodda huma nisa u dan huwa persentaġġ akbar mill-ammont li hemm iservu bħalissa fil-korp u li jista' jikkonferma li l-korp qed jattira iżjed nisa. Qal li l-ewwel 3 postijiet fl-ordni tal-mertu kienu nisa. Allura dan jawgura tajjeb ukoll għal waħda mill-miri li għandu l-korp tal-Pulizija li jkompli jsaħħaħ id-diversità fih dan. Din hija waħda mill-inizjattivi mill-għanijiet ta' strateġija ta' trasformazzjoni li issa dieħla lejn il-5 snin tagħha. Il-Ministru għall-Interni Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri qal li jekk kif is-soċjetà tagħna tinbidel, il-korp tal-Pulizija jeħtieġ jinbidel ukoll biex mhux biss jirrifletti s-soċjetà iżda wkoll jadatta mat-tendenzi ġodda fil-kriminalità. 50 persuna li fajnejhom stajt nara r-rieda qawwija illi għandhom sabiex jaħdmu għal ġid tal-komunità Awċija Waldija. Innotajt b'mod pożittiv li anke mir-rekluta l-indirizzat il-bqija ta' sħaba u l-membri tal-familji tagħhom illi llum hemm aktar fokus sabiex jaħdmu id fit mal-komunità.